Il-logħob tal-azzard Marisa dejjem kien marbut mal-kultura tal-bniedem jekk nieħdu daqsxejn l-istorja l-Eġizzjani 4000 sena ilu kienu jilagħbu l-logħob tal-azzard saħansitra kienu jitfnu fit-twiebet tal-mejtin tagħhom dadi tal-logħob. Iva biex fil-ħajja ta' wara l-mewt ikollhom dik li ngħidula fortuna. Anke r-Rumani, il-leġjonarji Rumani pereżempju, kienu jemmnu ħafna fl-Alla Fortuna. Alla li kienet tipproteġihom kemm fi żminijiet ta' gwerra u kif ukoll waqt il-logħob tal-azzard tagħhom. Barra minn hekk ukoll fi żmien iċ-Ċiniżi nistgħu ngħidu li inħoloq il-lottu. Permezz tal-lottu tajjeb li wieħed jgħid li l-Great Wall of China imbena mill-profitti li ċ-Ċina għamlet mill-logħob tal-lottu, mill-logħob tal-Lotterija Nazzjonali. Jiġifieri l-logħob tal-azzard iva marbut mal-kultura tal-bniedem, qiegħed fid-demm tal-bniedem. Il-bniedem minn dejjem ħabb pjaċir jilgħab u minn dejjem fejn qabeż il-linja tal-kontroll ħass li kellu problema x'irrid ngħid biha di li l-vizzju tal-logħob tal-azzard ma nistgħux inqisuh bħala fenomenu riċenti imma kien fenomenu antik ukoll. Illum il-ġurnata fortunatament li l-persuna li taqa' fil-vizzju tal-logħob issib aktar għajnuna u x'hekk. Tajjeb wisq, bħala logħob illum il-ġurnata isna qed inħarsu wkoll lejn logħob virtwali. Iva. Sakemm ikun kontrollat, speċjalment fit-tfal u hawnhekk nagħmel enfasi li t-tfal irid ikollhom il-ħin tagħhom għall-logħob u mhux il-ħin kollu. Jew inkella biex inżommuhom kwiti inħalluhom sigħat jilqgħu nisqasu tajjeb għall-posture tagħhom, jiġifieri jkunu qegħdin pożizzjoni li mbagħad anke meta jikbru jbagħtu anke b'ċertu sitwazzjonijiet, però mentalment li tfal jiġu dipendenti ftit jew wisq li inti bil-fors tittihom biex jilagħbu kuljum. Meta hawn studji dal-aħħar rajt studju li tfal fiżikament u mentalment għamilhom aktar ġid, pereżempju jekk jilagħbu bit-toys milli bil-logħob virtwali, jiġifieri anke għandek studju li qed jipprovalek dan. Imma kemm importanti li nkunu preċiżi. Pereżempju nofsija kuljum mhux aktar. Ekku, ara, il-logħob fit-tfal tagħna dan li bl-Ingliż qegħdin insejħulu illum il-ġurnata il-video gaming ma nistgħux inqisuh bħala ħażin fit-tfal tagħna għaliex għandu fatturi pożittivi wkoll jiġifieri. It-tfal tagħna iva tajjeb li jistrieħu ikollhom dak il-ħin ta' mistrieħ mix-xogħol tal-iskola, mill-ħajja soċjali tagħhom u ma fiha xejn ħażin. Anke jkollhom ċertu tappi għax inti logħba tik anke dik l-adrenalina biex tirbaħ ftit u tkun tħossok tajjeb, jiġifieri ngħidu hekk. L-istess ħaġa li ma fiha xejn ħażin li persuna adulta tmur tilab il-każino pereżempju. X'inhi l-aktar ħaġa importanti imma li t-tfal tagħna jimxu mal-linja tal-kontroll ta' ħin. Jiġifieri hawnhekk niftaħ daqsxejn għajnejn il-ġenituri biex iżommu mal-kontroll ta' ħin biex it-tfal tagħhom ikollhom dik is-sija satejn imma mbagħad ikomplu bil-ħajja tagħhom u l-logħob ma jiġix prijorità numru wieħed fil-ħajja tagħhom fuq ix-xogħol tal-iskola, fuq il-ħajja soċjali, eċċetera. Meta naqbżu għall-adulti barra mill-kontroll ta' ħin, irid ikun hemm ukoll kontroll finanzjarju fejn persuna kif tibda taqbeż bil-mod il-linja tal-kontroll finanzjarja tagħha sfortunatament jista' jagħti il-każ li jibdew jinqalgħu il-problemi. Il-logħob avvanza ħafna Marisa fejn qabel Malta fis-seklu 15 kienu jilagħbu bil-famuż ċippitatu kien tisa żugra għaddu kienu jdawruha jekk tiġi terbaħ jekk tiġi ma terbaħx. Illum il-ġurnata għandna dawn il-online gaming websites, jiġifieri il-logħob avvanza b'mod radikali.
l-għajnuna qiegħda hemmhekk aħna bħala fondazzjoni għall-logħob responsabbli nħadmu il-call center tagħna 1777 inħeġġeġ lil kull min qed jismani u kull min għaddej mill-problema tal-vizzju iċempel u għandna staff imħarret sena sħiħa biex intukom l-għajnuna. Mela 1777 dak huwa n-numru li aħna dejjem nirrepetulkom għaliex nafu li hemm nies hemm barra li qatt iridu jikkonvinċu lilhom infushom jekk mhux ta' madwarhom diġà konvinti però ma forsi mhumiex li għandhom dan il-vizzju u importanti li tieħdu azzjoni. Jista' jkun fatali għalikom u anke għall-familja tagħkom għalhekk importanti 1777. Grazzi ħafna Kayne, grazzi lid-Dipartiment tal-Logħob responsabbli u xtaqt ngħidilkom ukoll li